Wara Moody's u Fitch li kkonfermaw il-qagħda finanzjarja tajba ta' pajjiżna kien imiss lill-Aġenzija tal-Kreditu Internazzjonali Dbrs, aġenzija Kanaddiża magħrufa għalkemm ma tħares lejn wiċċ ħadd, li kkonfermat rating ta' A u bi prospetti għoljin għal pajjiżna. L-esperti internazzjonali ta' Dbrs innotaw l-andament ekonomiku ta' pajjiżna baqa' b'saħħtu, b'rata ta' tkabbir tal-prodott domestiku gross ta' 7.5%. Tkabbir li skont Dbrs mistenni jibqa' jkun sostnut fis-snin li ġejjin, speċjalment meta mqabbel ma' pajjiżi oħra Ewropej. Id-Dbrs qalet li l-klassifikazzjoni ta' Malta hija sostnuta prinċipalment mid-dipendenza baxxa fuq il-finanzjament minn barra l-pajjiż, il-livell dejjem jonqos tad-dejn pubbliku u l-pożizzjoni finanzjarja b'saħħitha tal-familji Maltin wawċin. Id-Dbrs irrikonoxxiet li Malta komplet taqbes ir-rati medji ta' tkabbir fl-Unjoni Ewropea. Innutat li tkabbir potenzjali tal-prodott domestiku gross tela minn 2.5% bejn l-2004 u l-2012 għal 6.1% bejn l-2013 u l-2018. Dwar is-settur finanzjarju, id-Dbrs qalet li s-sistema finanzjarja baqgħet waħda soda, ibbażata fuq il-qagħda b'saħħitha tal-banek Maltin. U minkejja l-attakki ta' kuljum li jsiru fuq l-istituzzjonijiet Maltin, id-Dbrs qalet li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna huma b'saħħithom u rikonoxxiet li l-Gvern qed idaħħal miżuri biex itejjeb il-governanza u pjantazzjoni biex jiġi miġġieled il-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu. Innutat il-pjanijiet tal-Gvern biex titjieb is-separazzjoni tal-poter u l-indipendenza tal-ġudikatura. F'kummenti ma' dan l-istazzjon, il-Ministru tal-Finanzi il-Professur Edward Cicluna innota kif dan huwa t-tielet ċertifikat pożittiv għal pajjiżna din is-sena u kif dan ħareġ f'ġimgħa li matulha l-Membri Parlamentari Ewropej Nazzjonalisti wettqu tliet attakki kontra Malta. Illi inti tikkritika l-Gvern biex inti forsi tinfluwenza l-elettorat għall-elezzjoni hija ħaġa normali f'kull pajjiż. Imma inti illi twaqqa r-reputazzjoni ta' pajjiżek innifsek, illi tagħmel ħsara li jdum snin biex tħassara, hija xi ħaġa li ma niflaħx nara. Iżda minkejja tentattivi tagħhom biex itapnu isem pajjiżna, l-Aġenziji Internazzjonali qed jagħtu konferma wara l-oħra tal-qagħda b'saħħitha li jinsab fiha pajjiżna. Kulħadd qiegħed jirrikonoxxi llum. Ġifieri għall-ewwel forsi kien hemm iktar kampanja qawwija, imma imnalla l-ewwel nett l-ekonomija għaddejja tajjeb u investiment qawwi, ġifieri ma jreġix. Ma l-ebda pajjiż fejn jkun hemm il-korruzzjoni kbira eċetera jkun hemm l-investiment. L-ifqar il-korruzzjoni qiegħda fl-ifqar pajjiżi fejn m'hemmx investiment. Mentri għall-kuntrarju pajjiżna huwa b'saħħtu u juri din il-kontradizzjoni. Fis-sqarrija l-Gvern innota li dan hu l-aħjar rating li din l-Aġenzija qatt tat lil pajjiżna. Qal li filwaqt li l-Oppożizzjoni tibqa' tattakka r-reputazzjoni tas-sistema finanzjarja ta' Malta, skont l-esperti ta' Dbrs, the Maltese financial system remains sound. Quddiem dan l-aħħar ċertifikat pożittiv għal pajjiżna, il-Gvern ittenna l-impenn tiegħu li jżid ir-riformi biex il-qagħda ekonomika u soċjali ta' pajjiżna tkompli tissaħħaħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.